Andrea Prudente u zewċa J. Will li kienu fl aħbarijiet f'Malta sajf li għadda wara komplikazzjoni t-serji fit-għala fetħu libel fil-konfront tal-eks deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi. Fuq Facebook Jason Azzopardi li huwa parti mill-establishment nazjonalista l-erba allega li Prudente nġibet apposta Malta biex fik li jemut um kontraversja. l-istess kidba fuq il-medja soċjali Jason Azzopardi għajar zibel li l-dawk li fil-sajf li għadda assistew l Prudente metan abdet b'komplikazzjoniet medika fit-tqala u kienet tal f'Malta. Il-Liberġi prezentat fisem Andrea Prudente mill-avukata Lara Dimitrievich li prezentat u koll li belliħor kontra l-akademiku Saimi Merċija minħabba kidba li kiteb. Fu il facebook Dimitrijevic indirizzat koll il-kap tal-oppozizjoni u lil l-daw kolla li t-kelmu fissem il-Partijt Nazjonalista u għaltilom li mandomx għalfejn jihbew wara l-privileċ parlamentari. Ija kidbet li missom jistħu u l-inqas ħaġa li jistaw jamlu jek nitfata nitfa ta' diġenza umana Walli apologizzaw għall insensitti u il-kummenti skorretti taħħom. Saħet li l-kap tal-oppozizjoni u daw kolla li t-kelmu fissem il-partijt nazjonalista fuq din il-materja maħħomx siġġu fil-parlament.